Is-siġillat ftehim ta' kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta u l-Għaqda Għażina tal-Banet li permezz tiegħu il-bandisti u s-surmastrijiet fil-Banet Maltin se jkunu jistgħu jsegwu kors f'livell diploma fl-istudju tal-istrumenti tan-nifs. Dan il-kors, mifrux fuq sentejn fuq bażi part-time, se jiġi offrut lil mużiċisti li għandhom ħiliet mużikali adekwati. Id-diploma se sservi biex il-ħiliet kollha li l-bandist jitgħallem sa minn tkun jitu f'xi gażin tal-banda jissaħħu u jingħaqdu permezz ta' ċertifikat rikonoxxut madwar id-dinja kollha. Dr. Filip Ċantar, il-kap tad-Dipartiment tal-Mużika fl-Università ta' Malta, spjega ma' News li l-kors se joffri studji holistiċi ibbażati fuq il-prattika, it-teorija u r-riċerka li se jidħlu fid-dettall fl-istorja tal-banet f'pajjiżna. Il-kultura tal-banet għaw Malti hija kultura b'saħħitha. Personalment inħoss li għadha ma ġietx riċerkata kif suppost u naħseb illi permezz tad-diploma noffru dak l-ispazju akkademiku fejn student jista' jidħol ukoll f'dak il-qasam. One News tkellem ma' Dr. Noel Camilleri, il-President Onorarju tal-Għaqda Għażina tal-Banet, li stqar li dan hu pass il qudiem biex il-kultura tal-banet tibqa' ħajja u rikonoxxuta fuq livell akademiku. Se nagħtaw opportunitajiet lil bandisti li dak li jixtiequ japplikaw dan il-korsijiet għal dan il-kors lis-Sur Mastrid u anke l-assistenzi lis-Sur Mastrid biex jollu l-livell akademiku tagħhom kemm fit-tagħlim u kemm fid-direzzjoni. U hekk ikun ifisser dak li titalma hawnhekk jistgħu jtuh lill-bandisti hemm barra u allura nkun qisu hemm ripple effect li l-banet Maltin ikomplu jolew fil-livell tagħhom.